Majid Javed, Pakistani ta' 29 sena, ammetta li kmien insibt filgħodu ħebb Alexi ħba tiegħu u għassieħeb tagħha u darab gravi lil dan tal-aħħar. Il-każ seħħ fi triq il-Markiż John Scicluna f'Santa Venera għal ħabta ta' 2:30 ta' filgħodu. Il-qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittmi u d-difiża talbet biex il-qorti tikkunsidra l-ammissjoni bikrija u l-fatt li l-ġlieda kienet dwar relazzjoni antika li kellu ma' waħda mill-vittmi. Id-difiża nnotat ukoll li l-akkużat jixtieq jitlaq minn Malta sal-aħħar ta' dan ix-xahar għaliex jaħdem l-Italja. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Matthew Gallia stqarret li l-prijorità f'dan il-każ hija li jkunu protetti l-vittmi u talbet biex l-akkużi jiġu emendati u jitnaqqas il-potenzjal ta' sentenza ħarxa skont il-liġi. Il-qorti laqgħet din it-talba u tat sentenza ta' 2 snin priġunerija sospiżi għal 4 snin. Żagħżugħ tressaq il-qorti akkużat li għall-ħabta ta' 3:15 tas-Sibt filgħodu ħebb għal ġuvni ieħor fi stabbiliment tad-divertiment fir-Rabat. Iż-żagħżugħ li ismu ma jistax jissemma fuq ordni tal-qorti wieġeb mhux ħati li kkawżalu ġrieħi gravi u li kissirlu nuċċali. Id-difiża mmexxija mill-avukati Albert Zerafa u Valentina Lattugi talbet il-ħelsien mill-arrest tal-akkużat. Dan hekk kif l-akkużat stqar li huwa kien aggredit waqt li kien ma' tfajla tiegħu u kellu jiddefendi ruħu. Il-prosekuzzjoni m'oġġezzjonatx għal din it-talba u wara li rat li żagħżugħ għandu fedina penali nadifa, il-qorti ordnat il-ħelsien mill-arrest b'depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 9,000 euro u ġie ordnat jiffirma kull nhar ta' Tnejn u Ġimgħa fl-Għassa. Inħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni fuq il-vittma. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.